Bħala xogħol li għandna huwa pjuttost interessanti, ġieli nagħmlu skoperti kbar. L-iktar sodisfazzjoni li jagħtini xogħli huwa meta l-viżitaturi joħorġu mis-sit u jiġu jgħiduli li kemm ħadu gost jaraw il-mużew jew is-sit. Jiena vera kburija li nista' nagħti l-vuċi tiegħi, l-idejat tiegħi u npoġġihom f'xogħli. Dejjem kien jogħġobni l-game development u dan id-dipartiment qiegħed jgħinni biex nesplora dan il-qasam. Organizzajt sleepover il-ħabs il-qadim u ta' sodisfazzjon li tara n-nies jiġu jattendu dawn l-istess attivitajiet u jżuru il-mużewijiet tagħna. Tilqa' il-viżitatur u ittieħ esperjenza sabiħa memorabbli u wara ta' sodisfazzjon xi jiġi jgħidlek li ħa pjaċir u ra interess fis-siti u anke jsaqsik xi mistoqsijiet li tista' twieġibhom. Inħossni onorata li apparti milli nikteb u nwassal il-messaġġi fuqhom li nixtiequ ninformaw il-pubbliku fuqhom, ikolli wkoll iċ-ċans spiss li naħdem f'siti storiċi. Wara ħidma estensiva sabiex jinħoloq ktieb mill-bidu sal-aħħar minn aspett ta' disinn u kif ukoll illustrazzjoni, il-fatt li naraf fuq l-iskafef tas-siti ta' Heritage Malta u kif ukoll fuq l-iskafef tal-libreriji tan-nies jagħtini sodisfazzjon u pjaċir kbir li qed nara l-ktieb jintlaħaq tajjeb min-nies. Meta n-nies ngħidulhom li naħdem ma' Heritage Malta, ir-reazzjoni tagħhom kważi dejjem tkun waħda ta' kurjożità. Inħossu wkoll pjuttost ċerta rispett lejn l-Aġenzija. Ma jkunux jafu l-impatt u l-impenn li jinvolvi dan ix-xogħol. Ma jistennewx li l-Aġenzija tuża din il-livell ta' teknoloġija professjonali. Ir-reazzjoni tagħhom turina kemm ix-xogħol tagħna huwa importanti li nibqgħu nippreservaw dawn is-siti għal ġenerazzjonijiet futuri. Jaraw kif Heritage Malta vera qed jgħin biex jippreserva l-patrimonju Malti. Ħafna min-nies li ngħidulhom li naħdem f'Heritage Malta ta' spiss jitbismuli. Xi wħud jgħidulu wkoll kemm jien ix-xortjat li naħdem f'post daqshekk storiku.